Kienu 8:15 tal-ġimgħa filgħaxija xħin Noel Kalleja ta' 33 sena minn Santa Venera ċeda u niżel minn fuq il-pupres tarblu ta' bandiera fuq bejta blok ta' appartamenti fit-triq id-Deffien f'Tafarsina f'Ħalqormi. Huwa għamel mal-4 sigħat bil-qiegħda 3 sulari il fuq mit-triq, jeddet li se jaqbeż l-isfel wara li żgiċċa mill-kustodja tal-pulizija waqt li kienu qegħdin isiru tfittxijiet għas-sikkina illi allegatament uża fl-attentat ta' qtil il-ħamis filgħaxija fuq infermiera tal-MMDNA. Kien Kalleja stess li qal lill-pulizija li huwa ddaħal fi blok ta' appartamenti illi m'għandux konnessjoni miegħu u ħeba l-arma hemmhekk. Kienu għal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar x'ħin Kalleja żgiċċa lill-pulizija u intefa' bil-qiegħda fuq l-arblu fejn għal ħin twil diversi uffiċjali għolja tal-pulizija deru jippruvaw jikkonvinċuh sabiex jinżel iżda kien għal xejn. Waslu wkoll raba tiegħu fosthom ħoħ illi beda jħeġġu biex jinżel hekk kif kemm il-darba qalulu li kien qed jipperikola ħajtu. Sabiex isommuh kalm huma deru jtuħ il-kafè, ilma u sigaretti. Għal-ħabta tas-7 wasal fuq il-post il-psikjatra David Kassar illi beda jkellmu u kien hawn illi viċin l-entratura tal-appartamenti resqu tim mediku u ħaddiema tal-protezzjoni ċivili bit-trampolin iżda dan kien kollu għal xejn għaliex Kalleja għeddet illi se jaqbad u jaqbeż għall-isfel. Kienu għal-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija x'kien wasal fuq il-post il-Maġistrat Inkwirenti Ian Farrugia li tela fuq il-bejt. Wara li neħħew lil kull min kien hemm bdew ikellmu lil Kalleja il-Maġistrat uħuh. Jidher li l-Maġistrat wara madwar 20 minuta jkellmu ipperswadih biex iċedi. Ma li der jersal lejn l-appромorta li għexieren ta' nies li nġabru jsegwu dak li kienet jiġri infexxu iċaċpu waqt illi Kalleja għandna l-qraba tiegħu. U mbagħad niżżem minn fuq il-bejt skortat mill-pulizija fejn iddaħħal f'ambulanza u ttieħed l-isptar għall-kura. Kalleja ġie arrestat kmien il-ġimgħa filgħodu wara li l-pulizija mill-iskwadra tal-mobile sabuh jistaħba f'Razzett fi triq Pawlu Farrugia f'Ħalqormi stess. Huwa kien ilu maħrub għal kważi 14-il siegħa infittex b'rabta mal-attentat ta' qtil li seħħ il-ħamis filgħaxija qrib Wiet is-Sewda f'Tafarsina. Il-vittma Jacqueline De Pasquale li għandha 44 sena u hija miswieqi hija wkoll infermiera u għadha qed tiġi rikoverata fl-isptar f'qagħda gravi iżda mhux fil-periklu tal-mewt wara li allegatament Kalleja ta' 12 il-daqqa ta' sikkina. Wara li l-ġimgħa filgħodu ġie arrestat u ġie interrogat fit-tul dwar x'konnessjoni għandu mal-vittma u għala kienu qrib Wiet is-Sewda dak il-ħin filgħaxija. Mill-investigazzjonijiet illi saru jirriżulta li Kalleja u De Pasquale allegatament jgħixu flimkien fil-Ħamrun fejn il-pulizija din jinvestigaw rapporti ta' argumenti bejn il-koppja.